bħala MUMN l-iktar ħadna li xtaqna kienet li il-pazjent u l-ħaddiema tagħna jaħdmu f'ambjent aħjar. Jifieri huwa kull ix-xewqa is-settur tas-saħħa jiddependi mhux biss mill-professjonisti li għandna, ma jiddependi wkoll li il-post li tkun qiegħed, li tkun ġoswa li blatieqa, li m'għandekx toilets, li m'għandekx skambelli, li tkun ġoswa Monte Carmeli, li llum sfortunatament żidu ċertu numru ta' suwiċidju għax ċertu servizzi fl-isptar mentali marru lura, hija ħaġa inkwetanti. Allura il-popolazzjoni kulħadd jaf id-demand li għandna ta' fuq Mater Dei huwa magħmul għall-popolazzjoni ta' 400,000, illum popolazzjoni ħafna iktar ora. Ġifieri għal ħanibqgħu numru ta' swal, il-problema ħibqgħu magħna, il-kurutura ħibqgħu magħna. Allora xtaqna naraw li jisiru jibdew ċertu proġetti għalmenu, jkunu votati ċertu flus ċertu proġetti li ħaġa tal-iskantament, anzi il-proġetti li semmaw is-sena l-oħra fil-budget, fosthom il-outpatients, il-binja tal-outpatients ġdida, fosthom il-Northern Hub, il-Health Center, fosthom il-bini ġdid ta' isptar mentali, fosthom l-isptar ġdid ta' Għawdex, fosthom il-reverb. Daw tneħħew totalment anzi mid-diskors tal-budget.